Merħba mit-triq l-ewwel, it-tieni jew it-President ta' Malta? It-tieni. Tieni. Għan nista' ngħidlek fl-aħħar. Ma tafx? Le, naf. Għandna fil-ġolli. Le, għandek serentni mamo, għatina fil-ġolli. Fil-ġolli, sibtu mal-artu għan nilabu. Mela għedin għonek f'Pembroke li ħadd tajb il-kulħadd u l-lum ħanintaqgħu ma tfajla iżgħar minna. Għax ħafna drabi jkunu ikbar minna. Aħna nafuha 10 darba minnu għamilna riklam fl-imkien. U l-lum ħankunu qed induru dawra ma' persuna li hija minn Pembroke li huwa raħal kemm xejn ġdejtu. U ħanibdew għax inti mhux intaj Pembroke x'jiġi f'moħħok. Daw id-djar. Le, Pem li ma kellix flus ġib Broke, ej. Dik il-letterbox. Ejja. Yes! Għamma, jemlu. Bħal Ġulietta, ra. Ejja, dejna. Zoq, kunu ċerti li inti. Inti Dorien, Ija, Minn Pembroke. Iva, pura. pura. All right. Le, pura. X'isima mill-intalima familja jdurku? Tassipo. Oma, tanċaw. Mela, u paċenzja, inżel minn hemm għalkemm ma nkun dar vera sabjati tiegħek. Mal-parents, u. Hawnhekk trabbejt. Eżatt. Sejħa nitkellmu wiċċ imbuċ, mhux. Ħan inżel, stennewni. 1 hour later. Hello. Sija wara. Għanin. Kif jent? All right. Aħna l-ingrazzjaw tal-li laqajt l-istadina tagħna Grazzi u lilkom. ħankunu qed induru dawra Pembroke Eżatti. minn għajnek. Minn għajnek. Kif taranti. Eżatti. Għadda minn mistoqsija. Kif tħossok illi eċ tista' tgħid ħafna minn ħajtek tajjeb f'din it-triq u f'Berricks li kien mibni għas-servizz Ingliżi, mhux hekk kif inhi minn ġewwa, kif tgħixu? Normali minn ġewwa. bravo. Bordi, imma anki l-erja tolqtok għaw ħafna memorji ta' tfulija. U ġieli taraw xi turist eżempju jfittex qed hawnhekk kont. U daħe, darba niftakarni meta kon żgħira kien ġie wieħed u beda jispjegalna u x'kien jagħmel meta jiftakru kif kien Berricks. Ovvjament jien kon żgħira allura l-memorja ma tantx ħattini. L-lum għabli ma tantx baqa minn daw li kienu jaw jiġwaw. Jow fastu fl-axħar, Len, eżatt, dejjem naqsu għedi. Ma mbagħad ikollhom it-tfal tagħhom, insomma, tkompli tradizzjoni. X'kontu tagħmlu f'dit triq? Mela, hawnhekk kien differenti, eżempju apparti dis-simenta li qed tara kien hemm oħra konna noħorġu it-tfal kollha hawnhekk nilagħbu. L-anzjani fi żmien għax hekk kienu jħobbu kienu kollha jintefgħu hawnhekk bil-petruni, darba l-blokka se ħamilna barbecue. Kienet żmien li anki t-toroq kienu iktar sejf għax bħala triq kienet iktar kwieta, llum il-ġurnata jisek ġiet iktar movimentata. U dejjem kienet għan-nizla dik il-biċċa. Ejwa. Ara meta jkun hawn l-ilma kif ikun. Le. Le, estra. Dal-Ingliżi, Fejn morru? Mela, issa ħanaħodkom il-ġnien l-4 ta' Lulju? Għadu naqgħu ma jmort, mort lan. Eżatt. Hawnhekk huwa ġnien li kien ifisser ħafna li kont tfulija kont qattajt ħafna. Eżatti. Hawnhekk bħala ġnien mhux kif qiegħed naraw ħillum il-ġurnata. Eżempju hawnhekk niftakar f'dik il-parti partikolari il-band li kienu tires. Il-bandla. Kienu ħafna. Eżatt. F'din l-erja kellna jisu il-vapur. Vapur. Tilabu fija. Imma jitbanda, nintefa' u nolluha kemm nista'. Meta tħloq illum kien beqa' perikoluż u xek. Eżatt, imma aħna kien laxqa tagħna. Eżatt, u hawnhekk issa ġiem, għaw bandli, għaw basketball court. Eżatt, biex ovvjament aħna fl-istess ħin iż-żgħażagħ jattiraw ruhom. U fil-verità, il-5 ta' wara nofsinhar u vera u nies. Iva, irrelevanti l-ħin, dejjem, anytime, jkun hawn iż-żgħażagħ. Imbena, ta' Jiena hawn niġi dejjem. dwar hemm nagħmlu iktar. Isma' qabel ma niċċajlu. Inti għatli wkoll illi
fl-erja ta' Pembroke, qatt ma kont nafu, qatt ma ħsibt fiha. Aw balla skejjel, morru l-essi 13 l-iskola xi Iva, naħseb li wieħed minn jew jekk mhux l-iktar wieħed mill-lokalità li hawn skejjel. Naħseb l-iktar jena, issa niċċekkjawha, jekk taħsbu. Taf kemm ilek tgħid li ħadd iċċekkja affarijiet? Tal-President. Tal-President l-tlabt il-Joker jiena li għattini u kol bħalek naqbel. Taf Anton Bottiġi u xi President? Għandek Joker? Dor. Fl-axħar tal-mazzita sibna. Zbiba. Le, bajja. M'għandek Joker u int. U t-tieni President. Ija, nistaw ngħidulkom issa. Dil-bajja hawnhekk, tgħidlix kont tinżel minn dik minn fuq saw. Jew konna ninżlu b'tal-linja, dak iż-żmien konna naqbdu r-rotta 66. Hekk mod ieħor. Jew inkella konna ninżlu mad-dedi. U konna niġu Maċċali? Eżatt, maċċali. Jiena qatt l-ewwel darba li rajt dil-bajja bajnejja. Ġili rajt tażaq. Jiena ġieli ġejt kont lajt jes, konna ġieli nġnobolaw. Imma ma niftakarx dil-biċċa partikolari. X'memorji għandek dwarha? Hawnhekk kif qedtilkom il-mami kienu jinżluna ħafna hawnhekk għax rib fil-verità. U sabiħa wkoll. Sabiħa u l-ilma dejjem frisk. Isa naħseb il-bajja sigrita ta' Pembroke. Issa ma nafx kemm. Jafu biha għax hija attirata ħafna mit-turisti jiġu vordri ir-residenti wkoll li fittxuha. Turisti hawn. U anke l-istudenti issa qed joqrob is-sajf jibda jkun hawn l-istudenti fil-lokalità infittxija wkoll. Dwar jiena taf x'nixtieq. Tant ma kellix din il-point of view ta' Pembroke. Vera post sabiħ naħseb biex tgħix it-tfolija tiegħek u anke ra tikber imma kien hemm kollox hekk hux vera. Eżatt, ma kien jonqosna xejn, il-post tranquill, kwiet, bomba. Mbagħad hekk titnaqqa' ġen tista' tinżel in-niżla wkoll. Tistenna Halloween ġbin. Ukoll. Halloween, jaqsam, jaqsam. Grazzi tal-li dawwartna dawra ma' Pembroke. Grazzi lilkom. Ekkallek it-tina ktieb, suppost. Tina ktieb għana nxtaqgħidulkom biex tagħmlu like u share ta' dan il-video li taraw iktar bħalu. Mela, issa hawnhekk għandkom ktieb fejn jgħidlek Pembroke kif kien fl-antik u Pembroke issa modern. Sewa. Ħattijonna da ktieb jgħazumma fil-dej. Mela. Propjament li kien. Le, jila t-għedow li da ktieb. Minn Pembroke, ngħidulkom saħħa. Niselmulkom.